Diversi msieħba soċjali laqgħu ir-rilaxx tal-kumplament tal-miżuri wara l-imxija tal-coronavirus. Il-Prim Ministru Robert Abela t-tnejn flaxija ħabbar li minn nhar il-ġimgħa se jitneħħew kważi r-restrizzjonijiet kollha bin-nies mistennija li jżommu l-prinċipji tad-distanza soċjali, il-ħasil frekwenti u sew tal-idejn u l-użu ta' maskri protettivi hekk kif jirritornaw għal ħajja ta' qabel. Dan fil-waqt li mill-ewwel ta' Lulju se jinfetaħ l-ajruport minn u lejn 19 il-destinazzjoni. Il-Kamra tal-Kummerċ qalet li din kienet ġurnata li dejjem xtaqet li tasal mill-iżjed fis mingħajr ma tagħmel pressjoni żejda fuq l-awtoritajiet tas-saħħa. Il-komunità tan-negozju kienet ilha tipprepara għall-avveniment meta deċiżjonijiet bħal dawk kienu se jittieħdu. U allura kun qegħdin naraw ħafna risk assessments u method statements li kienu isiru minn ħafna setturi tal-negozju biex meta jiġi ġurnata bħal di tkun tista' tiftaħ b'mod illi tserraħ ras il-klijenti u kull min se jieħu servizz minn dawn in-negozji se jiftu mod li wasal jirrispetta s-saħħa fiżika tagħhom. Sentiment simili kien espress minn Filip Fenek f'isem it-taqsima tat-turiżmu u d-divertiment fih dan il-Kamra tan-Negozji żgħar u medji. Il-fatt li issa ftaħna segment ieħor mill-ekonomija hija naturalment pożittiva għax in-negozju huma kollha ħerqana li jiftħu u biha di issa se niftħu segments oħrajn aħna qatt nisimgħu iktar x'negozji hemm oħrajn imma ċertament il-lidi tal-bars għall-industrija tal-divertiment hija pożittiva. Reazzjoni pożittiva wkoll mill-Assoċjazzjoni tal-Lukandiera u r-Ristoranti l-MHRA fejn qalet li dan hu pass fid-direzzjoni tajba. Semmit li minkejja d-diffikultajiet u l-inċertezzi preżenti b'ħidma koordinata minn dawk kollha involuti jerġa' jasal f'qasir żmien is-suċċessi u r-riżultati tajbin. Intant il-kumpanija li tmexxi l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta wkoll laqgħet id-deċiżjoni li jinfetaħ mill-ġdid l-ajruport. Il-kumpanija qalet li minkejja l-iskeda tat-titjiriet se tkun lejn numru żgħir ta' postijiet, il-ftuħ mill-ġdid tal-ajruport huwa l-ewwel pass importanti sabiex l-industrija tal-avjazzjoni lokali u dik turistika jibdew jirkupraw. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.